jiena smajt l-xogħol ta' il-ħaddiema tal-Air Malta rashom mistrieħa li ħajibqgħu jaħdmu hemm. Issa jiena rġajt ġejt, ir-raġel bla xogħol. Għandi ġiex tfal, għandu wieħed ta' 16-il sena, ora u l-ieħor ta' 11-il sena, erġajt ġejt bla xogħol jien. Allura di kollox jien 6 xhur ħadmul ir-raġel, jien sa nagħmel jien allura, 6 xhur ħadmul ir-raġel jiena. Sinjura, nista' nsaqsik minn fejn inti jekk mhux problema għalik? M'intix minn Birkirkara pereżempju inti? Le, minix minn Birkirkara, kieku naħseb jien qiegħda minn Birkirkara naħseb ir-raġel tiegħi għadu jaħdem hemm ta' kieku minn Birkirkara naħseb ir-raġel tiegħi għadu jaħdem hemm. Għax nixtieq ngħidu l-Ministru ta' jiena kedda kienet biex daħal, għax kedda kienet, għax inbidel kollox fi żmien li kien diħel ir-raġel tiegħi u ma kienux ħajdaħlu r-raġel tiegħi imma minn hemm u minn hawn tħanna. Imma min ifferma l-kuntratt ta' jil ir-risposta llum, għax min ifferma l-kuntratt ta' wismu kuljum wara quddiem wiċċi u nixtieq ngħidlu grazzi ħafna tal-li reġa' ġab lir-raġel tiegħi bla xogħol. Għarek hux dwejjaq ġol istonku tiegħi bħalissa jien, Sinjura, nissimpatizza. Nofs fil-gvern. Ma pretendejtix di. Ġifieri sal-bieraħ sa meta tressaq il-budget ir-raġel tiegħek u kollegi oħra ma kellhom ebda idea se jiġri llum. Le, xejn. Illum l-għada tal-budget. L-għada tal-budget, mela l-għada tal-budget. L-għada tal-budget, ċemplu llum ir-raġel tiegħi llum kien off. Ir-raġel tiegħi ċemplu biex imur għall-kuntratt malaj. U tkellem ir-raġel tiegħi u r-raġel tiegħi minn taħ il-kuntratt fidu għallu sa żommu xi 4 jiem hawn ġew. L-importanti li jkunu mid-distrett. Mid-distrett, dik l-importanti. Pratikament ħallejtni bla kliem għaliex jien jisobija li tisma' ħafna stejjer ta' xogħol u mhux xogħol u Air Malta u hekk imma mbagħad din hija l-verità. Forsi bla kliem jiena ġejt bla paga rġajt. Jiena rġajt ġejt bla paga.